Mal-bidu tax-xahar ta' Ġunju aktar persuni jibdew iqattaw il-ħin liberu tagħhom fil-bajjiet Maltin. Bajjiet li biex jitgawdew il-massimu tagħhom jeħtieġ li jkollhom ilma baħar kemm jista' jkun nadif u ta' kwalità. Fil-fatt ftit tal-jimilu, 87 bajja f'Malta u Għawdex ġew dikjarati li għandhom baħar ta' kwalità eċċellenti mill-Aġenzija Ewropea tal-Ambjent. Il-kwalità tal-ilma hija xi ħaġa li jsir monitoraġġ dwarha kontinwament mill-Laboratorju tas-Sanità f'pajjiżna. Mas-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-Saħħa Chris Fern żorna dan il-laboratorju u osservajna l-ħidma li ssir. L-esperti spjegaw kif isir proċess ta' monitoraġġ u testjar ta' ilma ta' kull ġimgħa bejn ix-xhur ta' Mejju u Ottubru. Biex isir il-monitoraġġ ta' dawn il-bajjiet biex ikun jistgħu joħorġu u niverifikaw dawn ir-riżultati, il-tekniċi tal-Laboratorju tas-Sanità ġewwa Levels Building jieħdu l fuq minn 8,000 kampjun mill-ibħra ta' madwar Malta u Għawdex kull sena. Dan li t-testjar huwa ta' importanza kemm għall-industrija tat-turiżmu iżda wkoll għall-poplu Malti nnifsu għax jekk wieħed jom f'baħar ikkontaminat jista' jkun affettwat minn diversi infezzjonijiet. Kien spjegat li qed isiru wkoll testijiet f'għaxar bajjiet li huma tajbin għall-awm tal-klieb. It-testjar li qed isir darba kull 15 matul l-istaġun tal-awm. Dan huwa aktar minn dak stipulat mill-Unjoni Ewropea li titlob li l-bajjiet tal-klieb għandhom ikunu analizzati kull 4 ġimgħat. Iżda l-ħidma ta' dan il-laboratorju mhijiex limitata biss għall-ilma baħar. Is-sena li għaddiet inħarġu total ta' 213 il-multa u 15 l-operatur ta' negozju tal-ikel ingħataw ordni ta' kontroll ta' emerġenza. Dan ifisser li parti mill-binja li kienet topera fin-negozju tal-ikel ingħalqet jew kienet sospiża sakemm ittieħdet azzjoni mill-operatur innifsu. 2 negozji oħra ingħalqu. Barra minn hekk is-sena li għaddiet l-uffiċjali tas-saħħa ambjentali ħarġu l fuq minn 5,500 notament għal titjib relatati mal-att dwar is-sigurtà tal-ikel.